L-erba li għadda il-Maġistrat Gabriella Vella ikkonkludit l-inkjesta maġisterjali dwar il-konċessjonijiet għat-tmexxija ta' 3 sptarijiet l-Vitas Global Healthcare u eventwalment lil Stewart Healthcare. Dan ikkonfermah ir-Reġistratur tal-Qorti Sur Franklin Calleja f'kawża li l-eks Prim Ministru Joseph Muscat fetaħ dwar din il-materja. L-inkjesta maġisterjali bdiet madwar 4 snin ilu u fil-qorti is-Sur Calleja qal li din ġiet konkluża il-ħamis li għadda 25 ta' April. Jirriżulta li din għaddiet għand l-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali fl-istess jum li fetħu in-nominazzjonijiet għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali ta' 8 ta' Ġunju li ġej. L-Avukat Vince Gallia li qed jidher għal Dr. Muscat qal li huwa ċar li Dr. Muscat qatt ma ġie notifikat bil-proċeduri inizjali, argumenta li d-dokument li jinsab fil-pussess tal-Avukat Ġenerali jeħtieġ li jiġi esebit sabiex ma jitkomplux jittawlu il-proċeduri. L-Avukat tal-Istat James D'Agostino irribatta u qal li dan ma kienx l-iskop tas-seduta tal-lum. Spjega li l-ewwel skop kien sabiex il-qorti tisma' x-xhieda tar-Reġistratur kif ukoll sabiex l-Avukat Ġenerali tiddikjara li rċiviet l-inkjesta fit-78 kaxxa. Qal li liġi qiegħda hemm sabiex tiġi segwita u filwaqt li l-Qorti Kostituzzjonali għandha poteri wisgħin xorta waħda ma tistax tkun hi li tikser il-liġi. L-Avukat ta' Muscat kompla jgħid li l-liġi tgħid li l-atti ma jistgħux jintwerew lil ħadd ħlief lill-Avukat Ġenerali li l-partijiet fil-kawża u dawk li nqraw fil-miftuħ jistgħu jinqraw minn min irid. Żied jgħid li huma qatt ma ġew notifikati bl-istadju li fih l-eks Prim Ministru ġie identifikat fl-inkjesta. Min-naħa l-oħra l-Avukat tal-Istat qal li hemm 4 persuni oħra imsemmija li mhumiex Dr. Joseph Muscat u għaldaqstant jaf ikun hemm ksur ta' drittijiet fundamentali għal dawn il-persuni jekk dan id-dokument jiġi esebit. Il-qorti preseduta mill-imħallef Giovanni Grixti qalet li ser tkun qed tagħti id-digriet fid-9 ta' Mejju dwar l-esebizzjoni tal-proċess verbal.